Fil-jiem li għaddew il-Partit Laburista ħabbar li gvern ġdid jipprovdi l-opportunità lil familji Maltin u Għawċin servizz ta' childcare mingħajr ħlas għal uliedhom. Xi ħaġa li ġiet milquha min-nisa li jaħdmu u li jattendew għall-programm Affari Taghna fuq One. Oġbitni ħafna l-proposta tal-lum illi jkun hawn il-free childcare centers għan-nisa. Dina nħoss li ħajkollha ripple effett pożittiv ħafna, ġifieri ċirku pożittiv ħafna. Il-għaliex l-ewwel net ħatati l-indipendenza lin-nisa. Moħim isriħ forsi ftit mill-paga nista' nitfaħħa x'imkien ieħor mhux fuq child care center. L-istess għal Claudine Kassar, sit ta' negozju u li insistiet li l-pajjiż ma jiflaħx jitlef nofs il-ħaddiema tiegħu nisa għax joħorġu tqal. Nistgħu neffordjaw li nofs il-poplu għax huma nisa għax ikollhom it-tfal dawn nitilfuhom purament għax m'għandniex setup kif imiss. Intlaqgħet b'mod pożittiv ukoll il-proposta tal-Partit Laburista li naqqas il-burokrazija b'25% jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu. Din hija xi ħaġa li n-nies fil-business jiltaqgħu magħha ta' spiss. Jien għandi klijenti pereżempju li jixtiequ jespandu u ma jistgħux ma jistgħux iġibu permessi biex ikabru il-premises tagħhom. Allura kieku daw iġibu permessi tellgħu solar ieħor u jimpjegaw 20-30 ruħ iktar. Proposta li jnaqqas il-burokrazija b'25% hija xi ħaġa li tinteressani ħafna bħala persuna fil-business u li nispera li sseħħ. Il-burokrazija illi nitkellmu ħafna fuqha però donna meta niġu biex inbidlu bis-serjetà naqtaw qalbna. Importanti ħafna wkoll il-kwistjoni tal-enerġija. L-ekonomista Alfred Mifsud tikkritika lill-Ministru Tonio Fenek li qed jattakka lill-Partit Laburista fuq timeframes u miri meta kien l-istess Fenek illi ma żammx mal-miri illi ta' huwa stess lil pajjiżna. Kif jista' dal-Ministru jiġi u jipprova jiżżofjetta bi proġett tal-Labor li jgħidu li dak iqum id-doppju ta'. Qal li l-unika differenza li hemm bejn Malta u t-tliet pajjiżi li għandhom problemi finanzjarji li huma Spanja, l-Irlanda u l-Greċja hija s-settur privat. Dik id-differenza bejn il-problema ta' Spanja u tal-Irlanda u tal-Greċja, ħafna drabi il-Prim Ministru jgħid ara aħna m'għandix bħal dawk ta'. Skużi, il-gvern huwa bħal gvern ta' dawk. Li mhux bħal dawk huwa s-settur privat. Għax dawk is-settur privat tagħhom ix-xala bħal ma xala l-gvern. U allura ma setax jislef il-gvern dak kollu li kellu bżonn biex jiffinanzja ruħu. Jeħtieġ determinazzjoni akbar bilan li l-pjanijiet ma jibqgħux fuq il-karta għall-ekonomista John Kassar White. Irridu nirrikonoxxu setturi ġodda bħas-settur marittimu, iżda irridu nirrikonoxxu wkoll setturi tradizzjonali bilan li l-ekonomija tirpilja. Bżonn ukoll ninkoraġġixxu s-setturi tradizzjonali dawn mhumiex sunset industries, l-industrija tal-manifattura u tat-turiżmu għad għandhom potenzjal kbir Malta. Il-membri tal-panel temmew b'messaġġ ta' tama li poplu maqutu determinat jista' jwassal għal futur aħjar. L-istess kif kien determinat il-President tar-Repubblika George Abela li fi kliem Alfred Mifsud għaqqat nazzjon. Jekk dak li jagħmel il-President fil-Presidenza il-Partit Laburista jista' jagħmlu fil-Gvern billi jdaħħal enerġija ġdida, billi jdaħħal serjetà ġdida, m'hemmx għalfejn inkabru id-deficit. Imma bl-istess flus iridu nipproduċu ħafna iżjed u nagħtu spazju u nagħtu ċans lis-settur privat jipproduċi iżjed. Aħna rridu nneħħu t-tikketti, rridu nifqu nkunu 3 tribujiet, tribu ħamra, tribu blu u tribu ħadra, rridu nsiru poplu wieħed, poplu Malti, għax għandna futur diffiċli, futur li aħna nistgħu nelbuh, imma ħanelbuh biss jekk naħdmu flimkien.